L-operaturi fl-industrija tal-fish farms lokali ġew iffaċċjati b'multi u infurzar biex iwettqu anke proċeduri ta' rimedji kull darba li kien hemm ksur tar-regolamenti ambjentali f'pajjiżna mill-2020 sal-lum il-ġurnata. Min tarif ippreżentat fil-Parlament jirriżulta li l-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi l-ERA li hi responsabbli imponit 22 multa f'dan il-perjodu fejn l-operaturi ġew ordnati jħallsu ma' 37,000 euro f'multi, waqt li pereżempju kellhom inatfu żoni marittimi fejn kien hemm ħruġ ta' slajm mill-gaġeġġ. Fil-Parlament, il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli ta' din l-informazzjoni wara mistoqsa mid-deputata Rebecca Borg li talbet lista sħiħa u dettaljata tal-każi kollha fejn kien hemm ksur ta' liġijiet jew regolamenti ambjentali mill-operaturi tal-fish farms. Fit-tweġiba tagħha l-Ministru qalet li bejn l-2020 u l-2025 l-ERA imponiet il-multi amministrattivi bħala parti minn ispezzjonijiet kontinwi li jsiru jikxfu nuqqasijiet mill-operaturi, waqt li spjegat li l-ordnijiet tal-azzjonijiet tar-rimedju jingħataw immedjatament fuq il-post. Il-ksur kien jinkludi rilaxx ta' żjud u residwi tal-alf tat-ton fil-baħar, likwidi kontaminati minn vapuri jew nuqqas ta' protezzjoni adegwata waqt it-trasport jew tqassim tal-ikel. Il-multi imposti varjaw bejn 1,000 euro u 4,000 euro skont is-serjetà tal-każ. Bla multi jingħataw f'sitwazzjonijiet fejn l-impatt ambjentali kien aktar mifrux bħal meta tniġġis affettwa bajjiet pubbliċi. Kull każ, l-ERA ordnat azzjonijiet immedjati ta' rimedju. Dawn inkludew ġbir ta' residwi mill-baħar, tindif tal-bajjiet, installazzjoni jew korrezzjoni ta' booms protettivi u f'każ partikolari twaqqif immedjat ta' xogħol ta' manutenzjoni li kien qed isir f'żona protetta u mhux awtorizzat. Dan jixed kif il-ħarsin tal-ibħra f'industrija li wkoll importanti għall-ekonomija nazzjonali u wieħed kostanti u regolat kif jixraq, inkluż wara diversi miżuri u regoli iżjed stretti li ġew imposti mill-awtoritajiet fl-aħħar